li ġentlom u jaf imur ma' kulħadd. Dawn huma uħud mill-kummenti dwar il-professur Anthony Zammit, kirurgu u ex-membru parlamentari Laburista li ħallina s-sibt fl-età ta' 67 sena. Kumment imqanqal wasal mill-ex Prim Ministru Alfred Sant li ftit ta' snin ilu sarlu intervent mediku mill-istess Zammit li ma' intervent salvalu ħajtu. Kienet mewt li ħalli nikket ħafna barra mill-li kien ħabib tiegħi u bniedem li frankament salvali ħajti bl-interventi li għamil. Kont namberaħ għal-professjonalizmu tiegħu, għal-ġentilezza ta' kif kien jitkellem u jaħdem u għas-serjetà li bija kien jaġixxi. Matul ħajtu ta' kontribut kbir lill-sistema tas-saħħa f'pajjiżna. Naf ħafna nies li għaddew minn taħt idejh u baqgħu bħali memorji tassew tajba ta' kif jaħdem u ta' kif jikkurak. U ta' anki kontribut fil-qasam tal-politika dwar saħħa pubblika u dwar kif l-istarijiet għandhom jitmexxew b'mod professjonali. F'Ħażebbuġ fejn kien joqgħod jidher biċ-ċar li ħalla impatt kbir fuq bosta. Għalija personali ma kien hawnx irġiel bħalu. Raġel ġentlom qasaw ieħor bħalu, veru raġel kien tal-affarijiet tiegħu ħafna u jħobb il-proxmu tiegħu. Patriot ħafna kien għalina Żebbuġina u l-Gazin San Filip. Min nara li nafu jien kien raġel sewu. Għamel ħafna mal-morda u kien bnedem tuħ pjaċir tkellmu jaqfaw il-pjazza jitkellem ma' kulħadd. Raġel ġus, ikellem il-kulħadd, maħbub ma' kulħadd u ġaħar Żebbuġ. Xejn infittxuh, immurru nħabtu li kien jaqdina. ċajta maħna u jiġi l-ħanut hemm għdejna. Bħala profs kien jinżel livell ta' kull persuna. Kien jixrob maħna, kien jiġi kun nar taħat, manna xingergru xej minnu. Kien raġel ta' veru ħafna ħafna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Partit Laburista wkoll selmu l-memorja ta' Zammit u ddeskrivew lill-professur bħala bniedem li għamel ġid kbir f'pajjiżna.